Iż-żjara tal-President tal-Kummissjoni Ewropea Jean-Claude Juncker f'Malta ikkonfermat ir-reputazzjoni tajba u dinamika li pajjiżna għandu mal-ogħla istituzzjoni tal-Unjoni Ewropea. Għal dan il-Prim Ministru Joseph Muscat f'kollegament telefoniku fuq One Radio il-ħadd filgħodu meta rrefera għaż-żjara li l-President Juncker kellu f'pajjiżna ftit tal-jiem ilu. Il-Prim Ministru nnota d-diskors tal-President tal-Kummissjoni Ewropea u qal l-affarijiet pożittivi li semma fir-rigward ta' pajjiżna jikkonfermaw ir-reputazzjoni tajba immens li pajjiżna għandu mal-Kummissjoni Ewropea u l-Unjoni Ewropea. President tal-Kummissjoni Ewropea ma kellux għalfejn jgħid xejn li ma jridx jgħid għal l-affarijiet li kienu pożittivi immens immaturi wkoll ġifieri il-fatt li pajjiżna għandu reputazzjoni tajba ħafna mal-Kummissjoni Ewropea u mal-Unjoni Ewropea. Il-Prim Ministru rrefera għal diversi punti importanti fid-diskors ta' Juncker, fosthom l-ekonomija u l-fatt li l-età tal-votazzjoni niżlet għal 16-il sena. Ħadd pjaċir ħafna nisma' lill-President Juncker jitkellem dwar l-ekonomija ta' pajjiżna, il-mod ta' kif deċida illi hisingles out il-fatt li aħna naqqasna l-età tal-votazzjoni għal 16-il sena. Il-valuri Ewropej li tkellem dwarhom li qal li Malta hija xhieda tagħhom. Il-Prim Ministru tkellem ukoll dwar in-nomina ta' Dr. Helena Dalli għal kariga ta' Kummissarju Ewropew. Fil-waqt li saħaq kif Dr. Dalli hija l-persuna ideali għal din il-kariga, qal li qed jittama li jkun hemm appoġġ għalija minn għaqdiet Ewropej, mhux biss bil-kliem iżda wkoll bil-fatti. Ġala darba tkun qed tipprepara għal proċess fil-qorti quddiem il-Parlament Ewropew. U rrimarka kif dan huwa sinjal storiku ieħor li jiexed l-impenn ta' dan il-gvern favur l-ugwaljanza f'pajjiżna. Kellu jkun gvern laburista li kif konna l-ewwel gvern li ħtarna ministru mara, l-ewwel gvern li kellu president mara, l-ewwel gvern li mbagħad għamilna t-tieni president mara wkoll, l-ewwel gvern li ħatar l-ewwel speaker mara. Issa sirna l-ewwel gvern ukoll li ħtarna kummissarju mara. Bekk b'din l-aħħar nomina għal darb'oħra jidher biċ-ċar kif dan mhux gvern tad-diskors imma gvern tal-fatti. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.